Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli inawguraw uffiċjalment ċentru ġdid tal-Anzjanità Attiva fl-Isla li qed jopera bħala parti mill-proġett ta' riġenerazzjoni tad-daħla ewlenija tal-istess lokalità. Aġu Żgalja qal li dan iċ-ċentru mhux biss iġib servizz essenzjali jeqreb lejn ir-residenti, iżda joħloq spazju fejn l-anzjani jistgħu jitgħallmu ħiliet ġodda u jkomplu jagħtu sehem attiv lis-soċjetà. Tiġi hawnhekk tara l-attività soċjali, l-attività sabiħa ħafna li hawn bejn l-anzjani u aħna dak huwa lan tagħna naraw li permezz tal-Active Aging Centers ikomplu dejjem jissoċjalizzaw aktar flimkien u fl-aħħar mill-aħħar naraw li f'din il-fażi tal-anzjanità igawduha dejjem mill-aħjar li jista'. Min-naħa tagħha, Zerafa Civelli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal ftuħ ta' dan iċ-ċentru. Dan huwa eżempju ċar ta' kif il-ħidma tal-Kunsill Lokali tista' toħloq bidla pożittiva fil-ħajja tan-nies. Għaliex il-ftuħ taċ-ċentru fl-Isla huwa pass ieħor lejn viżjoni aktar inklusiva. L-Anzjanità Attiva u kura fil-komunità bħalissa għandha 35 ċentru tal-Anzjanità Attiva madwar Malta u Għawdex li jattiraw madwar 2500 membru b'mod regolari. Il-programm ta' dawn iċ-ċentri jinkludi sessjonijiet ta' eżerċizzju fiżiku, snajja, taħdidiet dwar is-saħħa u s-servizzi pubbliċi kif ukoll ħarġiet kulturali. Iċ-ċentru tal-Anzjanità Attiva fl-Isla se jkun miftuħ kull nhar ta' Tnejn u Ħamis bejn is-7 ta' filgħodu u 3 kwart ta' wara nofsinhar.